Għamilt dak li qalt li. Ekstqar fl-Interogazzjoni Michael Emmanuel mill-Kosta tal-Avorju li jinsab għaddej ġuri mixli li fega lis-sieħba tiegħu Maria Lourdes Agius f'Settembru tas-sena li għaddiet fl Jgħid. Fil-ġuri quddiem l-imħallef Consuelo Sherry Herrera xehed l-ispettur James Grech u ta' dettalji ta' x'qallu l-akkużat fl-Interogazzjoni. Xehed li fil-bidu Emmanuel beda jgħid li ma jafx kif inqatlet Maria Lourdes u li ma kellux xi jgħid. Ir-rakkonta episodju meta fi frar tas-sena li għaddiet, l-akkużat mar id-dar u sab lill-omm ta' sebat itfal tiġġieled ma' omma. Wara marret fuq is-sodda u qaltlu li se torqod u biex iħalliha fil-paċi. Ftit tal-ħin wara binta ta' 3 snin bdiet tgħajjad u tgħid li omma mejta. Iżda satejn wara, Emmanuel biddel il-verżjoni u qal lill-ispettur li se jgħid il-verità u se jirrakkontalu dak li ġara fil-lejl inqatlet is-sieħba tiegħu. Qal li Maria Lourdes qamet fis-satejn ta' filgħodu sabet kurċifiss u b'referenza għal Alla qaltlu missierek tak mara. Żied li wara poġġiet is-salib fuq għonqa u qalet lill-akkużat biex jafsu magħha. Emmanuel għafas bil-mod fuq il-kurċifiss imma Maria Lourdes ma reġgħetx qamet. Bdejt nibża, bdiet tgħid xi ħaġa waqt titwiċċa bl-iżgħar, komplet titħabat ftit ieħor u mietet. Iddikjara l-akkużat waqt l-interrogazzjoni. Emmanuel qal li Maria Lourdes kienet tħobbu ħafna. Qal li f'dak il-lejl kienet qaltlu lit-tarbija żgħira ma kienx minn tiegħu. Qaltlu li kienet taf li sar ħobb oħra minn Marsa xlok u kienet taf li hija ostaklu għalih. L-ispettur xehed li r-relazzjoni bejn l-akkużat u l-vittma bdiet f'appartament li kellu l-akkużat f'San Ġiljan. Għal-bidu hija qaltlu li biex ikollhom x'jaqsmu flimkien rrid iħallasha. Iżda wara nġibdu lejn xulxin u bdiet relazzjoni bejniethom li minnha twildu żewġ titfal. Fl-interrogazzjoni Emmanuel qal li lejn l-aħħar is-sieħba tiegħu kienet inbidlet u ma kienitx qiegħda tagħti każ lit-tfal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.